Il-Gvern se jibqa' jipprioritizza id-diskussjoni mal-imsieħba sabiex jissaħħu l-kundizzjonijiet u drittijiet tal-ħaddiema. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela waqt l-oħra ta' konsultazzjoni ta' qabel il-budget ma' rappreżentanti tal-General Workers Union. Dr. Abela irrimarka li nhar it-tnejn 27 ta' Ottubru pajjiżna se jerġa' jkollu budget bla żidiet fit-taxxi u se jinżammu s-sussidji tal-enerġija kemm għan-negozji kif ukoll għall-familji. Intqal li bil-liġi tal-miscarriage leave li se tiġi implementata fil-futur qrib, koppji se jkollhom 7 ijiem leave imħallsa kollha kemm huma mill-Gvern. Il-Prim Ministru għamel ukoll referenza għal konsultazzjoni għaddejja dwar il-leave speċjali għal ġenituri li t-trabi tagħhom jiddaħħlu l-NPICU. Dr. Abela irrefera wkoll nas-sitwazzjoni tal-kumpanija Carlo Gavazzi u l-irwol tal-General Workers Union biex il-ħaddiema kisbu pakkett finanzjarju adekwat. Qal li s-sitwazzjoni fil-pajjiż il-settur tax-xogħol huwa b'saħħtu u għalhekk bil-ħiliet li għandhom dawn il-ħaddiema ċertament se jiġu assorbiti f'dinja tax-xogħol li f'pajjiżna qed tkompli tkun dinamika. Dr. Abela żied jgħid li relazzjonijiet tajba li dejjem żamm dan il-Gvern mal-imsieħba soċjali dejjem issarfu f'miżuri u inizjattivi pożittivi għal ġid tal-Maltin Rawċin. Il-Prim Ministru semma kif tul dawn l-aħħar snin pajjiżna irnexxielu jibni ekonomija dejjem aktar b'saħħitha biex illum tisboq dik ta' pajjiżi oħra Ewropej.